Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem iċ-ċentru tas-saħħa tar-Rabat, il-Partit Nazzjonalista kritika lill-Gvern għaliex qal li ħallih magħluq għal aktar minn 16-il xahar. Il-kelliem Nazzjonalista Jien Vassallo Ħaġi kritika lill Ministeru tas-Saħħa għad-dewmien biex jinfetaħ mill-ġdid. Qal li residenti ilhom mingħajr servizzi bażiċi tas-saħħa u sfurzati f'ċentri oħra biex jinqdew. Fakar li l-awtoritajiet kienu wedu li ċ-ċentru jerġa' jiftaħ fi żmien ftit xhur, iżda sal-lum għadu ma nfetaħx. Qal li ma jistax ikun li xogħol f'ċentru żgħir idum daqshekk u żied li dan qajjem dubji dwar il-wediet ta' sptarijiet ġodda f'Malta u f'Għawdex. Illum nitkellmu għaliex tlifna ħafna snin mingħajr investiment fis-settur tas-saħħa, iżda mbagħad ma jistax ikun li daqsxejn xogħol li jrid isir f'ċentru tas-saħħa żgħir idum 16-il xahar. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għas-Saħħa Stephen Spiteri qal li nuqqas ta' infrastruttura u riżorsi umani qed jaffettwaw b'mod negattiv fil-qasam tas-saħħa. Sostna li dan wassal biex l-isptar Mater Dei ikun marraq bil-pazjenti. Qal li l-Partit Nazzjonalista jipproponi li ċ-ċentri tas-saħħa jkunu miftuħa 24 siegħa kuljum u qed iwiegħed ukoll servizz ta' tabib tal-familja bla ħlas għall-anzjani biex ikollhom kura kontinwa. Hemm bżonn li jkun hemm investiment adekwat fuq livell ta' kura primarja, il-kura primarja hija il-gateway, hija ċavetta biex kemm jista' jkun in-nies jiqdew fuq dak il-livell jekk m'għandhomx bżonn ta' livell sekondarju, m'għandhom bżonn imorru l-isptar. Iż-żewġ kelliema saħħu li għall-Partit Nazzjonalista il-pazjent jiġi l-ewwel u qabel kollox.